Il-belt tal-Isla qed tiċċelebra iċ-ċentenarju mill-inkoronazzjoni ta' Marija Bambina. Din il-ġrajja ġrat fl-4 ta' Settembru tal-1921 meta tpoġġiet kuruna tad-deb fuq ras ixbija qaddisa ta' Marija Bambina. Dakinhar tal-4 ta' Settembru kienu bosta nies li nġabbru fix-xatt tal-Isla sabiex isegwu din ix-xena storika. Dan hekk kif il-funzjoni bdiet permezz ta' purċissjoni mill-Bażilika lejn ix-xatt li tmexxiet mill-isqof Mauro Caruana. Mit-sena fejn din ġbija ċelesti u qaddisa tal-Bambina tpoġġitilha kuruna tad-deb u ħaġar prezzjuż b'digriet tal-Vatikan. Dik kienet l-ewwel statwa f'Malta li ġiet ikkurunata mill-digriet tal-Vatikan. 100 sena ilu il-Knisja tal-Bambina fil-belt ta' Senglea kienet ġiet elevata għal Bażilika Minuri. L-Arċipriet tal-Isla għalmana wkoll kif dakinhar kien hemm ferħ kbir u kif din is-sena dan il-ferħ qed jerġa' jinħass. Kien hawn ferħ kbir dak iż-żmien fl-1921 u llum qegħdin nerġgħu naraw dan il-ferħ. Iżda ħabba l-pandemija kellna nadattaw il-programm għax kieku l-4 ta' Settembru kienet sa tkun fix-xatt bħal meta saret 100 sena ilu. L-Arċipriet sostna wkoll li minkejja l-pandemija il-parroċċa ingħaqdet flimkien sabiex tfakkar dawn il-festi speċjali għal qalb is-Senglejani. Għadna kollha flimkien u għamilna programm wieħed sħiħ ħajkun hemm spettaklu sabiħ tan-nar, il-pjazza tal-Bażilika tkun armata kompletament, anke dħul tal-Isla. Ħajkun hawn atmosfera ta' festa imma differenti mis-solt. Dawn il-festi speċjali se jkunu qed jitfakru is-Sibt, hekk kif filgħodu se ssir qudiesa speċjali għat-tfal u wara nofsinhar se tkun qed issir qudiesa speċjali li tfakkar din il-ġrajja tant tal-qalb il-Belt Invicta.